Ħafna għadhom ma jistgħux jifhmu kif temp ta' jumejn uffiċjali tal-Ministeru Tawdex spiċċaw ineħħu l-konkos li kien tpoġġa lejliet allegatament fuq ordni ta' uffiċjali mill-istess Ministeru. Sorsi ta' Net News qed jindikaw li kien is-sindku tas-Sannat Filip Vella li awtorizza li jitpoġġa l-konkos fuq il-blat f'Marsalforn qrib il-kosta. Iżda minn ġewwa kulħadd qed jipprova jattilu, anzi qed titpinġa stampa li kważi l-Awċin għandhom jirringrazzjaw lill-Ministru Clint Camilleri. Fil-verità kien hemm sorsi oħrajn li kkonfermaw illi x-xogħol f'Marsalforn sar propju minn ħaddiema tal-Ministeru fis-6 ta' filgħodu. Din iż-żona f'Marsalforn hija popolari ferm mal-Awċin u l-Maltin li jżuru Għawdex f'dan il-perjodu tas-sajf. Iżda 3 filgħodu ħafna sabu ma' wiċċhom xena ta' firxa ta' konkos illi tpoġġa eżatt qrib il-baħar. In-nies mal-ewwel irrivillaw għal dak li raw għaliex ħadd ma jista' jifhem kif sar dan ix-xogħol u jekk kienx hemm il-permessi meħtieġa. Ir-rabja tant kienet kbira li l-Ministeru spiċċa kellu jerġa' jebgħet il-ħaddiema biex jibdew ineħħu l-konkos kollu li tpoġġa f'din il-parti ta' Marsalforn. Il-Partit Nazzjonalista minn ħadd qed jinsisti għal tweġibiet ċari dwar dan il-każ. Dan filwaqt li s-sindku taż-Żebbuġ Għawdex ikkonferma li hu qatt ma talab biex isiru dawn ix-xogħlijiet.